75 sena wara li l-vara tal-Immakulata Kunċizzjoni ttieħdet bil-Kirkara biex tiskenn mill-bombi tal-gwerra, l-istess vara ttieħdet f'pellegrinaġġ minn Bormla għall-Knisja ta' Sant'Alena. Merfuqa fuq l-ispalel banda u fola ta' nies qudiema, il-vara qabdet triq ta' kmieni filgħodu biex fis-satejn ta' wara nofsinhar waslet fil-Knisja ta' Sant'Alena f'Birkirkara. One News tkellem mas-segretarju tal-Kumitat Organizzattiv tal-Pellegrinaġġ Matthew Tonna Guilford li ħadem qatih biex jiġi organizzat dan il-pellegrinaġġ. Dal-għodu fis-7 kien hemm il-qudiesa ta' qabel il-piltu tal-pellegrinaġġ, fit-8 il-konċezzjoni li ħarġet mill-Knisja Santwarju ta' Bormla u qabdet triqita lejn Birkirkara, ġifieri tabbit fuq it-trailer apposta li kienet tistennija fejn il-Knisja u ġie armata apposta u on the way għaddejna fil-parroċċja tal-Fgura u l-parroċċja tal-Konċezzjoni l-Ħamrun. L-Arċipriet ta' Birkirkara Monsinjur Paul Carmel Vella tenna l-importanza li n-nies japprezzaw dak li missirietna għamlu 75 sena ilu. Din hija t-tifkira ta' 75 sena minn meta fil-żmien il-gwerra il-Bormliżi beżgħu li taqa' l-Knisja u allura ddeċidew li jġibu l-istatwi tagħhom ġo Birkirkara, kien hemm xi statwi anke ħażebbuġ xi ħaġa ħall-qormi, imma hawnhekk ġabu l-Kunċizzjoni u damet hawnhekk 3 snin prattikament. Imbagħad kienu għamlu għeda li jekk il-Knisja ta' Bormla ma taqax, joħdu allura pellegrinaġġ. U fatt il-Knisja ta' Bormla ma waqgħx. Wara programm ta' attivitajiet solenni, il-vara se tirritorna f'Bormla wara 15-il ġurnata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.